Flimkien ma' Malta il-ħaddew jitlaqmu n-nies fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan wara tnejn li għadda l-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini rrakkomandat il-vaċċin ta' BioNTech u Pfizer u ftit wara l-Kummissjoni Ewropea provat din ir-rakkomandazzjoni biex jitqażżam fil-pajjiżi Ewropej. Matul dawn l-aħħar jiem fil-pajjiżi kollha madwar l-Unjoni Ewropea, inkluż pajjiżna, tqasmu 10,000 doża tal-vaċċin. Fost l-ewwel persuni li ngħataw dawn l-ewwel dożi madwar is-27 membru stat tal-Unjoni Ewropea hemm tobba, infermiera u anzjani. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qalet kif dan huwa mument unita bejn il-Komunità Ewropea. Fir-Repubblika Ċeka l-Prim Ministru Andrej Babiš ħa l-ewwel doża ta' din it-tilqima. Fl-Italja 5 infermiera mit-taqsima tal-Mart Infettiv ġo Star f'Ruma ingħataw l-ewwel dożi. Fl-Ungerija l-ewwel persuna tlaqqam kien tabib. U fl-Awstrija u Kroazja l-ewwel persuna tlaqmet kontra l-coronavirus kienet anzjana. Fi Spanja tlaqmet anzjana ta' 96 sena li toqgħod f'dar tal-anzjani. L-għan tal-Unjoni Ewropea huwa li sal-aħħar tas-sena d-dieħla il-vaċċin ikun disponibbli għall-adulti kollha.